Mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla se tidħol fis-seħħ riforma fil-liġi tal-kera li fost oħrajn tobbliga l-istidien jirreġistraw kull kirja għal skop residenzjali mal-awtorità tad-djar. Il-kuntratt tal-kirja ma jistax ikun inqas minn sena u ma jistax jiżdiedu b'aktar minn 5% fis-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja li matula nataw id-dettalji tar-riforma, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-liġi mhix xi ħaġa iżolata, iżda għall-ewwel darba f'pajjiżna hawn pjanċar fil-qasam tal-housing. Dr. Muscat qal li riforma tindirizza l-inċertezza u tensjoni kbira fost grupp relattivament żgħar ta' familji li jikru, fejn sal-lum sit il-kera seta' jitfaħħom il-barra jekk ma jagħtuhx il-kirja li jitlobhom. Dr. Muscat qal li dan il-Gvern ma setax jittollera din is-sitwazzjoni u għalhekk qed jindirizza permezz ta' din il-liġi. 8% tal-households Maltin u għawċin jekk nisser żball illi qegħdin f'dak li sal-lum il-ġurnata kienet ġungla. Ġifieri ħadd ma jaf xejn u kulħadd jista' jagħmel li jrid. U daqqa tiġik tajba u daqqa tiġik ħażina. U dak li ppruvajna nindirizzaw. Il-Prim Ministru żied jgħid li l-Gvern mara l-riforma li jinċentiva l-istedien minflok jippenalizzhom. Fi preżentazzjoni li saret ta' liġi l-ġdida, ingħad li l-kirjiet f'din ir-riforma ma jinkludux il-kirjiet ta' qabel l-1995 u jitrattaw biss kirjiet residenzjali u mhux kummerċjali. Il-liġi l-ġdida tobbliga li sit jirreġistrar kirja flimkien ma' inventarju tal-oġġetti kollha. F'innuqqas ta' dan se jidħlu fis-seħħ multi ta' bejn l-2,500 euro u l-10,000 euro. F'każ ta' kirja ta' sena, min jgħid fil-kera ma jistax jinħall mill-kuntratt qabel xarejn u jrid jafżal lil sit il-kera mill-inqas xahar qabel. Minnaħa l-oħra f'każ li sit il-kera jkun irid itemm il-kuntratt, irid jaraf lill-inkwilin 3 xhur qabel jintemm il-kuntratt. Jekk ma jagħmilx dan, il-kirja tiġġedded weħida għal sena oħra. F'każ ta' kirja ta' sentejn, l-inkwilin huwa marbut għal minn tal-inqas 4 xhur. Il-perjodu ta' notifika biex jitlaq mill-proprjetà ikun ta' xahrejn. Matul il-perjodu tal-kirja, il-kerej jista' jolli r-rata tal-kirja darba biss għal massimu ta' 5% tal-indiċi tal-prezz tal-proprjetà. F'każ ta' kirja ta' 3 snin jew iżjed, l-inkwilin huwa marbut għal minn tal-inqas 6 xhur. Bil-perjodu ta' notifika biex jitlaq mill-proprjetà ikun ta' 3 xhur. Matul dan iż-żmien, il-kerej jista' jolli r-rata tal-kirja darba f'sena. Il-liġi l-ġdida tinċentiva wkoll l-sidien biex joffru kirjiet fit-tul. Dawk li joffru kirja ta' sentejn jew iktar se jingħataw inċentiv fiskali ta' bejn 200 u 500 euro skont id-daqs tal-post u t-tul tal-kirja. F'każijiet ta' żgumbrament, ir-riforma taħseb li l-kerrej jieħu lura ċwievet malajr kemm jista' jkun billi tiddaħħal il-proċedura li ġudikanti jiddeċidi fl-ewwel seduta. Is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes saħaq li riforma tfasslet wara perjodu ta' konsultazzjoni. L-idea tagħna huwa li l-istabbilità fit-tul, li aħna nifhmu wkoll li dan huwa settur sensittiv li xtaqna wkoll nitkellmu mal-stakeholders kollha involuti għalhekk domna nitkellmu niddiskutu biex illum wasalna l-prodott finali. Il-liġi tipprovdi wkoll li l-awtorità tad-djar tieħu rwol aktar wiesa' bitwaqqif ta' dipartiment ġdid li se jfoka biss fuq kirjiet privati. Il-Kap Eżekuttiv Leonid Mackay qal li l-ħidma tad-dipartiment se tiffoka fuq it-tilwim bejn l-inkwilin u sit il-kera. Mill-rwoli ewlenin tal-awtorità tad-djar huwa li tara li fejn hemm tilwim illi b'sa issa huwa fuq maintenance, fuq depositu, fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-dawl u ilma, hemmhekk fejn il-xogħol tal-awtorità ħadd tkun li tindirizza daw it-tilwim sabiex ikollna ħafna iktar suq stabbli li jista' jgħin liż-żewġ partijiet. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li l-bord li jirregola l-kera se jkun magħmul minn iktar minn ġudikant wieħed għal aktar ħeffa u effiċjenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.